Il-Pulizija ċaħdet allegazzjonijiet li jagħmel id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi tnejn fil-Parlament meta bl-immunità parlamentari allega li suġġent tal-Pulizija għarraf minn qabel li t-tliet akkużati mixlija bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia bl-operazzjoni li kienet se ssir f'dawk li kienu l-imħażen tal-patata fil-Marsa fl-4 ta' Diċembru li għadda. Fi stqarrija l-Pulizija qalet li kif diġà spjegat lil Dr. Azzopardi li qiegħed jidher bħala parti ċivili għall familja ta' Caruana Galizia fil-każ ta' tliet akkużati mixlija bil-qtil, il-Pulizija qatt ma nġibditilha l-attenzjoni b'tali allegazzjoni ta' ħruġ ta' informazzjoni dwar l-investigazzjoni li qed issir brabta mal-qtil. Il-Pulizija żiedet tiċċara li l-passi li ttieħdu brabta mas-surġent tal-Pulizija m'għandhomx jaqsmu xejn ma' allegat lik minnu qabel l-operazzjoni li waslet għall-arrest ta' tliet akkużati. Żiedet tgħid li dan is-surġent bl-ebda mod ma kien konxju ta' xi informazzjoni marbuta ma' din l-operazzjoni. Brabta mal-akkużi li kien hemm xi interċettazzjonijiet fuq is-suspettati u li tawhom indikazzjoni dwar l-operazzjoni, il-Pulizija qalet li Dr. Azzopardi għandu jkun jaf li l-informazzjoni kollha pertinenti kienet ippreżentata fil-qorti matul il-każ kontra t-tliet akkużati. Il-Pulizija ċaħdet ukoll li hemm xi evidenza li tissostanzja l-allegazzjoni li l-forzi tal-ordni kienu b'xi mod informati minn qabel dwar qtil qabel ma seħħ. Saħqet li dawn l-allegazzjonijiet ma jgħinux fl-investigazzjonijiet tal-Pulizija brabta mal-qtil ta' Caruana Galizia. Qalet li dawn l-akkużi jistgħu jagħmlu ħsara fil-każ li l-Pulizija tibni fil-każ kontra tliet suspettati fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia u xi żviluppi li jista' jkun hemm dwar dan il-każ. U fi stqarrija rari s-Servizz ta' Sigurtà Malti ċaħad kategorikament l-allegazzjonijiet li għamel id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi, jiġifieri li kellu x'informazzjoni minn qabel dwar pjan l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Fi stqarrija s-Servizz ta' Sigurtà qal li waqt li mhux normali li jikkummenta dwar stqarrijiet spekulattivi bla ma jidħol fil-mertu tal-operazzjonijiet li huma regolati b'liġi speċifika ħafna u b'obbligazzjonijiet stretti ta' sigurtà, jiġħad kategorikament li kellu xi tip ta' għarfien minn qabel dwar pjan biex tinqatel Caruana Galizia.